Il-membru parlamentari Ewropew Thomas Bajjada insista dwar l-importanza tal-4-Day Week waqt intervista ma' Andrew Azzopardi fuq Campus FM. Bl-MP Laburista jgħid li huwa mela ċenn għal din il-proposta lura f'Diċembru tal-2024 u insista dwar il-bżonn li s-soċjetà tagħna nelevawha il fuq. Thomas Bajjada mela ċara li ma jara xejn ħażin li hu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borċ qed jaqblu fuq din il-materja minkejja il l-Partit Laburista ħareġ jattakka din il-proposta. Ġifieri inti Elix Borċ taqblu fuq għadi x'fiha ħażin? Ma fija xi ħażin. Il-lajt il-Labour Party ma jgħalalu l-Elix Borċ. Ma fija xi ħażin. L-MP Laburista spjega li jeħtieġ investimenti neċessarji u li l-4-Day Week huwa eżempju ta' fejn il-familji Maltin u Awċin jistgħu jaslu. Aħna għandna bżonn inħarsu lejn x'investimenti jridu nagħmlu fl-intrapriżi tagħna, fil-mod ta' kif naħdmu, fid-diġitalizzazzjoni. Biex b'dawn l-investimenti illi jridu jsiru, in-nies ikellim aktar ħin biex igawdu l-familji tagħhom. Thomas Bajjada sostna li fi ftit tal-jiem oħra se tiġi mnedija l-Viżjoni 2050 u surrealment saħaq illi din hija l-ewwel darba li pajjiżna taħares fit-tul. Għalkemm qabel illi meta hu kien għadu l-iskola Gvern Nazzjonalista kienet jaċċerta viżjoni fit-tul tant illi daħħal il-pajjiżna fl-Unjoni Ewropea kontra r-rieda tal-partit illi issa jappartjeni għalih. Ħanħarsu għall-ewwel darba fit-tul f'dan il-pajjiż. Ħanħarsu għall-ewwel darba. Partit Nazzjonalista mela bl-Ewropa. Ħanħarsu il-qudiem qed nitkellmu jien kien tgħadni l-iskola. Issa qed Brussell. Francesco Catania, għal Net News.